L-impjant antik tal-ħażna tal-fuel f'Birzebbuġa tneħħa uffiċjalment mill-lista ta' siti meqjusa bħala perikolużi u suscettibbli għal aċċidenti maġġuri. Fil-fatt dan l-impjant kien jissemma fil-lista ta' siti taħt regolamenti li jirreferu għalhekk imsejħa Control of Major Accident Hazards. Dan l-iżvilupp isegwi xhur ta' ħidma mill-kumpanija Enemed li llum il-ġurnata qed topera mill-impjant il-ġdid f'Ħassabtan wara li l-Enemed mexxiet il-fuel kollu li kienet taħżen fl-impjant tal-31 ta' Marzu għal ġot-tankijiet taħt l-art f'Ħassabtan. Bekk ingħata bidu għal proċess biex it-tankijiet jitbatlu u jitnattfu. Wara dan il-proċess, grupp ta' esperti li ispezzjonaw l-impjant ikkonfermaw li jista' jitneħħa minn fuq il-lista ta' siti suscettibbli għal aċċidenti maġġuri u għaldaqstant ma jistax jopera aktar għal ħażna tal-fuels. Issa li l-Enemed lestiet minn kull użu li kellha relatat ma' dan l-impjant, is-sit għadha lura lil Enemalta biex tkun tista' tibda l-proċess tal-iżmantellar. Bħalissa l-Enemalta dejja bil-proċess tal-applikazzjoni tal-ippjanar biex ikun jista' jinħareġ il-permess meħtieġ għax-xogħlijiet ta' tneħħija tat-tankijiet. Wara li l-Enemalta tlesti x-xogħlijiet tagħha relatati mal-impjant, Project Green tkun tista' tellaq il-preparamenti għar-riġenerazzjoni tal-pont tax-Shell li se jkun jista' jerġa' jintuża min-nies. Bħala parti minn dan il-proġett se tinbena wkoll struttura ġdida li sservi bħala żona pedonali, filwaqt li se jingħata lura l-aċċess għall-baħar u jinbena taraġġ aktar aċċessibbli u sigur għall-għawwiema.